Inselmilkom. Illum it-tlieta l-ewwel ta' frar, l-ewwel jum tax-xahar. Nilqakom għal din il-quddiesa talba tar-Rużarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħut jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Inti triq li twassalna inti l-Missier, mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna tina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxin b'imħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Absalom sapruħu wiċċ imbuċ mal-qaddejja ta' David. Absalom kien riekeb fuq il-bal u l-bal għadda minn taħt il-frijaj tal-balluta l-kbira. Ras Absalom tħabblet mal-balluta u hu baqa' mdendel bejn sema u art, filwaqt li l-bal li kien taħtu baqa' għaddej. Kien hemm raġel li raħ u mar jarraf b'dan lil Ġowab. Qallu, ara, rajt lil Absalom imdendel mal-balluta. U Ġowab qabad 3 villeġġeġ f'idejh u mar waħħalhom f'qalb Absalom li kien għadu ħajf nofs il-balluta. U Ġowab qal lil-Kusi, murejt lis-sultan kull ma rajt. David kien bil-qiegħda bejn iż-żewġ bibien. L-assis tela l-fuq is-saqaf tal-bib li kien hemm fuq is-sur u beda jħares u malli dan lemaħ raġel riesaq riġru waħdu, l-assis mar jgħajjat u mar jarraf lis-sultan b'dan. U s-sultan qallu, jekk kienu waħdu aħbar tajba għandu fuq fommu. Is-sultan qallu, mur fil-ġemp u oqgħod hemm. Dak mar fil-ġemp u qagħad hemm jistenna. U wara wasal il-Kusi u qal, aħbarijiet tajbem mal-Sidi s-Sultan, il-mulej illum għamel ħaq miegħek kontra dawk kollha li qamu għalik. U s-Sultan staqsa lill-Kusi, Absalom, it-tifel, jinsab tajjeb? Il-Kusi wieġeb, ħalli jiġrilhom bħal dak iż-żagħżugħ l-edewwa ta' Sidi s-Sultan u kull min iqum għalik biex jagħmillek id-deni. Imbagħad is-Sultan qabditu r-roda. Tela fil-kamra ta' fuq il-bib u hemm beda jibki u jgħajjad. Ibni Absalom, ibni, ibni Absalom, mhux li miet jien minn flokok. Absalom, ibni, ibni. U ħabbru lil Ġowab, ara, is-Sultan qiegħed jibki u jitniet minħabba Absalom u r-rebħa ta' dakinhar inbidlet f'niket tal-eżerċitu kollu. Għaliex dakinhar l-eżerċitu semma min jgħid is-Sultan u molli minħabba ibnu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajl il-Alla. Sarm responsorjali ngħidu flimkien, għatini widen mulej u weġibni. Għatini widen mulej u weġibni. Għatini widen mulej u weġibni, għaliex jiena msejken u fqajjar. Ħaris li ħajti għax jiena twajjeb. Salva il-qaddej tiegħek għax fik jittama. Ngħidu flimkien, għatini widen mulej u weġibni. Int Alla tiegħi ħenna lija, Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk Sidi,
jien nerfa' ruħi, ngħidu flimkien, għatini widen mulej u weġibni. Għax int Sidi twajjeb u taħfer, kollok tiba għal kull min isejjaħlek. Għati widen mulej għat-talba tiegħi, isma' leħen tal-ilfiq tiegħi, ngħidu flimkien, għatini widen mulej u weġibni. Kristu refa' fuqu id-djufija tagħna u tabba bil-mard tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien wara li Ġesu reġa' qasam bid-dgħajsa għax-xatt ieħor, waqt li kien ħdejn il-baħar, inġabret madwaru kotra kbira ta' nies. U ġie wieħed mill-kapijiet tas-sinagoga jismu Ġajru. Dan malli rah inxteħed f'riġlejh u talbu ħafna u qallu: Binti żgħira waslet fl-aħħar, ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. U Ġesu telaq miegħu. Kotra kbira mixja warah, kulħadd iross fuq. U kien hemm mara li kienet ilha 12 sena sħaħ tbati bit-tnixxija tad-demm. Kienet batit wisq taħt ħafna tobba u nefqet kull ma kellha. U mhux biss ma swila xejn, imma talli marret għall-ar. Meta semat Ġesu, ġiet qalb il-folla, resqet minn warajh u messitlu l-mantar. Għax qalet jekk imiss imqar il-mantar tiegħu inkun imfejqa. F'daqqa waħda it-tnixxija tad-demm waqfitilha u ġewwa fiha ħasset li kienet fieqet mill-marda tagħha. Ġesu minnu fih intebaħ bil-qawwa li ħarġet minnu u dar lejn il-kotra u staqsa min mess lill-mantar. Id-dixxipli tiegħu qalulu qiegħed tara dawn in-nies kollha jrossu madwarek u tistaqsi min messni? U beda jħares madwaru biex jara jilmaħx lil dik li kienet għamlet dan. Imbagħad il-mara tirtot bil-biża' għax għarfet x'kien ġrala, resqet, inxteħdet f'riġlejh u stqarritlu sewwa kollu. Qalilha: Binti, il-fidi tiegħek fejqitek, mur bis-sliem u kien imfejqa mill-marda tiegħek. Kif kien għadu jitkellem waslu xi wħud mid-dar tal-kap tas-sinagoga u lil dan qalulu: Bintek mietet. Għalfejn tħabbtu iżjed li Mgħallem. Iżda Ġesu sema x'kienu qegħdin jgħidu u qal lill-kap tas-sinagoga: Tibżax, biss inti emmen. U ma ħalla lil ħadd imur miegħu ħlief lil Pietru, lil Ġagbu u lil Ġwanni hu Ġagbu. Waslu d-dar tal-kap tas-sinagoga u ra storbju sħiħ u nies jibku u jixru. Daħal u qalilhom: Dan l-istorbju kollu u dan il-bikki għalfejn? It-tfajla mhijiex mejta imma rjieda. U qabdu jiddieħku bih. Immu keċċihom il-koll il-barra, ħamihom lill-missier it-tfajla u lill-omma u lil dawk li kienu miegħu u daħal fejn kien it-tfajla. Qabdilha jida u qalilha: Talita kum. Jiġifieri t-tfajla qiegħed ngħidlek qum. Minnu fih it-tfajla qamet u qabdet timxi għax kellha 12 sena. U baqgħu miblu għajn bil-għaġeb. U wissihom bisħieħ biex dan ma jkun jaf bih ħadd. U qalilhom: Jagħtuha tiekol.
il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu, bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu biedna. Dan ir-rakkont mill-Vanġellu ta' San Mark m'għandux bżonn ħafna kummenti, naraw il-Ġesu li għat-talba ħerqana ta' missier jitlaq kollox u rmur ma' Ġajru biex ifejjaqlu lit-tifla li nel-frattem tmut. U Ġesu jagħmel l-ewwel miraklu li qajjem il xi ħadd mill-mewt. Waqt il-vjaġġ ikun hemm mara li kienet ilha tbati mit-tnixxija tad-dem għal 12 sena u tfiq malli messet il-mantar ta' Ġesu. Xi ħaġa li nixtieq naqsam magħkom illum hija l-fatt li Ġesu qed jirrispondi għall-għajta ta' missier li jgħidlu binti iż-żgħira waslet fl-aħħar ejja qiegħed idejk fuqha ħalli tfiq u tgħix. Binti. Il-missier li jagħmel kollox għat-tifla tiegħu. Ma xi ħaġa li tolqotni hija li meta Ġesu ikellem lil-mara li messitlu l-mantar u li fieqet mit-tnixxija tad-dem, jgħidilha wkoll binti. Binti. Għal Ġesu dik il-mara hija bintu. Il-qalb tiegħu hija l-qalb ukoll tħabbat bimħabba għal kull wieħed u waħda minna. Biex nifhmu minu Ġesu, għax il-qalb ta' Ġesu huwa Ġesu, il-persuna ta' Ġesu, nifhmu is-sentimenti ta' Ġajru għat-tifla tiegħu. U meta jħares lejn dik il-mara tirtrot għax min jaf se jgħidilha binti. Fl-ewwel qari llum insibu lil David li jibki il-mewt ta' ibnu li għalkemm kien irvella kontra missieru u rid joqtlu, imma jibqa' xorta ibnu. X'misteru kbir. Li il-missier meta jisma' l-aħbar u jifhem li ibnu veru li rrid joqtlu lill-missieru, imma miet ibnu, jibki ma jrid jara l-ħadd. Absalon ibni. Jekk illum il-kelma talla tlaqqana mal-uliet imma tlaqqana wkoll mal-qalb tal-missier. Il-missier ta' dik it-tifla Ġajru. Ġesu li l-mara jgħidilha binti u l-qalb tal-missier għal kull wieħed waħda minna. U David li jibki lill-ibnu. Lum nitolbu ħafna l-ġenituri. Min jaf kemm jinkwetaw għal uliedhom, min jaf kemm ikollhom tagħmiet għal uliedhom, aħna kultant ninkwetawhom il-ġenituri tagħna. Ma nitolbu ħafna l-ġenituri. Hija privileġġ li ġġib fid-dinja kreatura, imma kif ngħidu kulħadd isib kappell jiġih, u ħafna drabi l-ġenituri meta jħarsu lejn uliedhom jgħidu mhux biss sibt kappell jiġini, imma ħloqtu jien ma' marti, u bl-għajnuna tal-mulej, tkun veru jkunu sabu kappell jiġuhom. Imma għax aħna nixbħu lill-ġenituri tagħna. Il-preġi tal-ġenituri jkunu fina u xi difett ukoll. U allura illum waqt li nirringrazzjaw il-Alla li għal kull wieħed waħda minna għandu qalb ta' missier li jħobb, li jgħader, li jifhem, nippruvaw anke għal xulxin ikonna din il-qalb mimlija mħabba u modrija. Ejjew nitolbu għal-ġenituri kollha biex il-mulej ikompli iseddaqhom bid-don kbir tal-imħabba speċjali għal uliedhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għat-tfal tagħna din it-tifla li Ġesu qajjem mill-imwiet kellha 12 sena biex il-mulej jipproteġihom u jagħtihom ukoll
ambjent ta' għoża li fih jikbru fil-grazzja, fl-erf u fil-ferħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma morda, niftakru f'din il-mara li Ġesu jsejħilha binti li għamlet 12 sena tipprova tfieq, nefqet kull ma kellha. U sabi f'Ġesu il-fejqan tagħha. Nitolbu għal morda kollha, mod speċjali dawk li għandhom mart terminali, mart li għalih diffiċli jsibu l-fejqan. Biex il-mulej jkun ta' faraġ għalihom, għal qrabathom, għall-eżiż tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li iħadmu l-arti tal-fejqan, it-tobba, in-nersis, il-psikoloġi, il-psikjatri. Tant nies jagħtu ħajjithom għall-arti tal-fejqan. Imma anke l-fejqan spiritwali. Tant saċerdoti, tant diretturi spiritwali, tant reliġjużi, tant lajċi li jgħinu lil ħuthom għal-fejqan spiritwali. Biex il-mulej ikompli ixerret fid-dinja fil-Knisja tiegħu wkoll l-ispirtu tal-fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li telqu bis-sinjal tal-fidi f'dawn l-aħħar sigħat, dawn l-aħħar ġranet, biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna. U tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-artal tiegħek mulej aħna l-qaddejja tiegħek edna l-offerti tagħna. Fil-ħina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Fih int oġbok kollox iġġedded. U lilna l-koll tajtna li nieħdu sehem mill-milja tiegħu. Għaxat li kellu n-natura ta' Alla xejjen lilu nnifsu. U b'demmu li xerret fuq is-salib, għaqqad fi sliem il-ħlejjaq kollha. Għalhekk kien tollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min joqgħod għar-rieda tiegħu. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sewent mulej. Inti lajn ta' kull dusija.
Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Santu kol ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni miħtiti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek
ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej int qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna s-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi t-talim tal-Papa Franġisku tal-Isqfijiet u anke diversi aħbarijiet mid-djoċeżi jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Noffru dan ir-Rużarju għal ġenituri kollha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellawh. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek e kulli trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkurunawh kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, inkun li trid kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Slima Amen. lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina,
la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slema ammen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slema ammen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slema ammen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan Slema ammen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Slima għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima għalik. Lilek inajtu għali xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nikpu nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwa lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Plopalina Qaddisom Malla, biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kull li tritin kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom, jistrieħu fis-slim. ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mittama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħuq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħuq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħuq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina,
amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddissin kollha, Itlob għalina. sultana mlista minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-rużarju Itlob mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina għaddisom malla, biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilina għaddija tijak mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna, Itolbu itolbu l-Alla l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu,
Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni uomu. Imbirek San Giuseppe, Arus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.